Joseph Muscat, mit-trijonf u l-glorja, għal-waqaf l-umiljazzjoni, minn eroj tal-poplu għal-persuna imu arba minn sħabu fil-Parlament Ewropew, għal-darba darbtejn. Dear colleagues, let me finish with the only word in Maltese that I know. Prime Minister Muscat, bara. Ta' 18 sena Joseph Muscat inaqat ma' l-istazzjon tal-radju tal-Partit Laburista is-Super One biex fl-2001 ħafideh is-sit elettroniku Malta Star. U minn hemm tela jiġri l-iskaluni tal-partit fejn fost oħrajn kien wieħed mill-imħuħ wara l-kampanja kontra sħubija fl-Unjoni Ewropea biex ironikament spiċċa hu stess jokkupa siġġu fil-Parlament Ewropew. Meta mbagħad xam opportunità ikbar minn dik tal-Ewropa ġie Malta biex jikkontesta t-tmexxija tal-partit. Maħtur mexxej u beda minnu fih jaħdem fuq dik li sejjaħ roadmap. Muscat lab proba impeccabbli. Kellu kampanja elettorali favoluża, intefqu il-miljuni. Muscat rawem biberiji mal-aktar pajjiżi suspettużi, fosthom l-Azerbajġan, u rawem ukoll biberiji oħrajn, fir-raba solar taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Rebaħ l-elezzjoni tal-2013, Muscat kien invinċibbli, sakemm fl-2016 faqqa l-iskandlu tal-Panama Papers, li fih kien hemm involuti Konrad Mizzi u Keach Kembri. Muscat baqa' jsot widnejh u ftit ta' xhur wara faqqat l-allegazzjoni dwar Igrant. Hawn jeskalaw l-attakki fuq Daphne Caruana Galizia, meta fl-istess ġimgħat bdew jikbru suspetti dwar 17 Black. Imbagħad iseħħ dak li ħadd ma basar li se jiġri. L-aħbar ġriet bħal ħadd ta' berqa. Fil-bidnija, splużjoni, karozza, pajjiż ixxukjat. Daphne Caruana Galizia ġiet assassinata. Min dakinhar pajjiżna inbidel darba dejjem. Iżda għal darba oħra għal Muscat bħal donnu ma ġara xejn. Kellhom jgħaddu sentejn biex fl-2019 rajna l-kollass ta' dak kollu li kien bena. Kollass ta' imperu mibni fuq il-korruzzjoni, il-gideb u t-tnawwir tal-awtoritajiet. Fil-qrati bdew ħerġin allegazzjonijiet li jorbtu mill-qrib lil dawk f'Kastilja mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Kien il-bidu ta' tmim. Muscat sar biss del tar-raġel li kien. Il-pajjiż kollu waqaf. U ftit wara Muscat ħabber li kien se jirreżenja. Mhux għax tilef elezzjoni, imma għax minn hero spiċċa zero. Kristina Majra, Anet News.